L-ewwel mit-tjum tat-tieni leġislatura tal-Gvern Laburista kienu karatterizzata b'ħidma kbira li komplit tagħti l-frott. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef u d-Deputat Edward Zammit Lewis tkellmu dwar il-wedi li diġà twettqu fl-ewwel 3 xhur. Micallef fakkar li l-Aġenziji tal-Kreditu tellgħu lil Malta f'livell A+ waqt li Malta temmed bl-unuri l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Edward Zammit Lewis semma ta' proġett infrastrutturali fosthom il-proġett fid-daħla tal-Belt. Qal li suċċess ekonomiku mhux iżolat u issa jinqata' l-frott tal-ħidma li saret fl-aħħar snin fosthom bil-ftuħ tal-kampus tal-Università Amerikana f'Malta u dik ta' Barts f'Għawdex. Qal li pajjiżna waqqaf l-użu tal-heavy fuel oil u issa tiżżarma ċ-ċumnija l-kbira tal-iktar power station antika f'Dallimara. Jiena ngħid fuq 4 pilastri kemm kienu ta' suċċess il-mitju. Infrastruttura fejn tlestet il-flyover tal-Kappara fejn kien hemm 25 proġett ieħor biex intejbu l-infrastruttura tagħna hija l-isfida l-ġdida. L-aspett mediku ta' saħħa komplejna nestendu il-kura anke fejn jidħol il-marda qerrieda tal-kanser, fetaħ Barts f'Għawdex illi ħajati ġdid, settur ġdid lill-Għawdex. Investiment ġdid. Il-kumpanija tal-assikurazzjoni Amerikana waħda mill-ikbar fid-dinja star illi ħabbar għall-Prim Ministru meta kien New York. L-aħħar ħaġa libertajiet ċivili. Libertajiet ċivili fej għamilna liġi ta' żwieġ li ġibna liġi ta' żwieġ gender neutral u neħħejna minn kull liġi oħra kull diskriminazzjoni fuq gender. Dan biss f'mitju. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef qal li l-Moviment Laburista biss huwa l-uniku garanzija li l-ħaddiema jerġgħu jieħdu lura l-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Dan għax il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal biss li l-ħaddiema Maltin għandhom l-iktar lif fid-dinja. Tenna kif dan huwa każ ieħor li juri kif il-Partit Nazzjonalista jaħseb fil-ġimgħa d-dieħla waqt li l-Partit Laburista fil-ġenerazzjoni li jmiss. Bħala partit konna impenjati b'diversi inizjattivi l-ewwel nett tiġdid b'serenità fuq livell amministrattiv u livell intern bħala partit b'kuntrast għal ħadd ieħor u anke fuq livell ta' inizjattivi bla dubju l-inizjattiva ewlenija l-inizjattiva lead pilotata minn Dr. Miriam Dalli li f'dan is-sajf konna impenjati mhux ħażin sabiex nippjanaw dan il-programm li anke mill-konkurrenza li kien hemm għalih jurik l-aċċ, jurik il-bżonn li kien hemm ta' programm simili m'għandix dubju li ħajkun suċċess il-programm li ħajibda issa jitħaddem fil-ġimgħat li ġejjin.